ma rridx nisma' iżjed x'sar ħażin. Jiena rrid li l-poplu Malti kollu jirrealizza li flimkien nistgħu nikdbu l-istorja. Li nistgħu allura flimkien indawru l-paġna u f'din il-paġna ġdida inti, jien, aħna lkoll nikdbu dak li rridu naraw fil-futur ta' pajjiżna iseħħ. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta tnejn filgħaxija kien intervistat fil-programm speċjali Net Live feluq il-mitjum minn mindu daħal fit-tmexxija tal-partit. Waqt din l-intervista Bernard Grech tkellem ukoll dwar l-istħarriġ li kien ippubblikat il-ħadd. Survey huwa il-poplu permezz ta' sample x'qiegħed jgħidilna. Dal-weekend il-poplu qed jgħidilna aħna rridu Partit Nazzjonalista b'saħħtu. U jien, flimkien magħkom, irrid li flimkien nibnu Partit Nazzjonalista b'saħħtu. U qed jirnexxielna. Ma naqas ukoll li jirreferi għal dak li jagħmel il-Gvern meta warrab lil konsulenti jew Kenneth Grech illi ta' pariri sewja fl-eqqel tal-pandemija. Smajna wkoll kemm il-Prim Ministru qed jindaħal. Kenna anke persuna konsulent mediku li dan tneħħa għaliex ma qabilx jew aħjar ta' parir kawt li Prim Ministru moġbux. Dan huwa Prim Ministru li qiegħed iżolat, qed jiddeċidi waħdu, qed jimponi fuq ħaddieħor, qed ikun arroganti. Ejjew nkunu onesti man-nies u ngħidulhom il-verità. Il-poplu flimkien lest li jagħmel is-sagrifiċċji ħalli mill-aktar fis possibbli immorru għan-normalità. U appella biex il-Gvern ma jibqax jitħaq bin-nies u saqsa għaliex l-awtoritajiet għadhom ma qasmux kwart mid-dożi tat-tilqim tal-COVID illi hawn f'Malta. Matul il-programm Bernard Grech insista li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jiġġenera ruħu ta' kuljum u jibqa' partit viċin in-nies inkluż Fawdex. Dan apparti illi tkompli l-ħidma ma taqta' xejn fih dan il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Dwar il-medja tal-partit, Bernard Grech qal illi se jkompli jara li l-istazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista jkomplu jissaħħu. Rridu nsaħħu dawn il-mezzi u allura għalhekk kontinwament aħna nduru fuqkom biex tgħinuna ħalli insaħħuhom. Aw min irid jalaqhom. Jiena ngħid fl-ideal għandu jkollna xandir pubbliku illi jkun jista' jagħti l-opportunità lill partiti politiċi kollha illi jgħidu dak illi huma jridu jwasslu lin-nies b'mod ħaj, b'mod b'saħħtu. Imma f'dan il-pajjiż l-affarijiet ma jimxux hekk. F'dan il-pajjiż għandna xandir nazzjonali li huwa maħtuf mill-Gvern. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega wkoll kif fl-aħħar xhur il-partit approva kważi 70 kandidat ġdid u permezz tek qed jissaħħaħ il-kuntatt dirett mal-poplu li jrid jara l-Partit Nazzjonalista bħala l-għażla naturali tiegħu.